illum xtaqt li intemm il-programm mal-President tal-Aħmadija Musulmana għandi l-Atif illi oġbu jaċċetta l-istadina tagħna għal darb'oħra. Joġbuna ħafna il-kitbiet tiegħu illi jkunu mxerdin f'diversi ġurnali, anki wkoll fuq is-sit elettroniku tal-Aħmadija Musulmana ta' Malta. Huma kitbiet bil-Malti biex jinftehmu, hemm ukoll bl-Ingliż, imma Atif qiegħed imiss ir-realtà tal-ħajja tal-lum, b'mod partikolari id-dinja diġitali. Jiena naħseb li llum il-ġurnata Alla l-kbir għandu avversarju ieħor li hija id-dinja diġitali. Minn dejjem kien hemm avversarji fosthom ix-xitan, fosthom it-tentazzjoni, fosthom nies li jippruvaw jaħsbu li huma saru xi Alla. Imma din hija ġlieda globali għaliex kif jaf kulħadd illum id-dinja qed tiffoka ħafna fuq ħajjitna diġitali, anki aħna hawnhekk qegħdin nagħmlu sezzjonijiet biex nedukaw lill-poplu Malti u Awċi, ninformaw ruħna aħna lkoll jien inkluż magħkom. U allura hemm bżonn li wieħed joqgħod attent għaliex l-aljenazzjonijiet li llum il-ġurnata hawn qegħdin jaljenaw il-ħafna nies permezz tal-internet u qegħdin nitbedu minn Alla. Dan maħniex nagħmluh biss aħna ċittadini ta' komuni, imma qegħdin jagħmluh mexxejja kbar. Araw x'inhu jiġri. Donnon illi il-ġurnata biex tkun sabiħa rridu niddiskutu fuq il-gwerer, niddiskutu fuq l-armamenti, niddiskutu fuq difiża. U Alla fejn hu? L-imħabba, il-paċi, il-modrija. Fejn huma? Ħansegwu dan is-servizz msejjes ukoll fuq il-kitba ta' Atif innifsu u nisimgħu l-vuċi ta' Joe Gabriel Vella. Naraw flimkien. Intom li temnu ibżaw minn Alla u dejjem għejdu kliem sewwa. Jekk tisimgħu xi aħbar, iflu sew ħalli ma tagħmlux ħsara lin-nies fil-għama. Dejjem kunu konxi, responsabbli u ġusti, għax il-fidil veru huwa dak li minn ideħ u minn insinu l-oħrajn kollha ikunu protetti u jkunu fil-paċi. Fid-dinja diġitali kemm il-darba niltaqgħu ma' artikli u video clips b'titli jew thumbnails sensazzjonali li ġaluna nafsu fuqhom. Madankollu, ħafna minn dawn it-titli u viżwali li jiġbdulna l-attenzjoni huma follow qarrieqa. Din il-moda magħrufa bħala clickbait qed issir aktar komuni fuq il-midja soċjali u qed tippreżenta sfidi ġodda dwar il-mod kif nistgħu nifhmu id-dinja. Ironikament, dawn it-titli manipulattivi jinħolqu biex jiġbdu l-attenzjoni, madankollu innaqsu l-fiduċja u jawġu realtà. Tiffany Hsu, korrispondenta dwar it-teknoloġija ma' The New York Times, kitbet il-periklu tal-midja manipolata jinsab fil-mod kif issir aktar ħsara fl-abilità ta' ħafna utenti tal-midja soċjali li jiddependu fuq kunċetti bħal verità u l-evidenza. Ħafna espożizzjoni ta' midja falsa tista' żżid il-polarizzazzjoni u terri l-abilità u r-rieda tan-nies biex jiddistingu bejn il-verità u l-funzjoni. U għandi li hija Atif hawnhekk ma' ġenbi, merħba ħabib. Grazzi ħafna. Kif inti? Tajjeb biss għax istemp huwa tħobbu inti. Iva, ix-xemxi u isħana. U nsellim lilek u Nsellimlek, lil dak ħabib. kollha li qed isegwu dan il-programm. Nirringrazzjak ħafna dejjem taċċetta l-istedina. Grazzi għal ġid kbir illi kemm ilek hawn Malta. Wassalt messaġġi ta' paċi u ta' għaqda. Informajt in-nies dwar id-dinja Iżlamika. Provajt toħloq anki wkoll u tibni pontijiet bejn ir-reliġjonijiet differenti, nies differenti, ta' kulur differenti, what's in a name, mhux kulħadd huwa bniedem. U naħseb li permezz ta' Atif kemm ilu jiġi fuq dan l-istazzjon kważi 16-il sena sħaħ fi programmi varji u diversi, programmi oħrajn televiżivi fuq stazzjonijiet oħra, dejjem prova jwassal dawn it-tip ta' messaġġi
illi jagħmlu ħafna u ħafna ġid lill-ċittadini tagħna. Illum xtaqna illi nidħlu daqsxejn fid-dettall dwar dak li verament qiegħed iseħħ f'Malta, fid-dinja, fl-Ewropa. U allura hemm bżonn illi nibdew niddiskutuh. Kont korrett meta illum għandna aktar minn qatt qabel aljenazzjoni u allura li nitbedu minn Alla hija aktar faċli? Iva, Karl, Iva, ek isir u hija sfortuna kbira dak li inti qed li dak li nagħmel għax il-Hadis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li l-kelma tajba hija wkoll karità. Għax karità ma jfissirx li nagħtu flus lil bniedem għax mhux kulħadd għandu bżonn il-flus, anke meta għax nagħtu dejjem nagħti eżempju reali. Natu il-tabib jagħti mediċina skont il-mard. Mhux jagħti Panadol lil kulħadd jew xi ħaġa oħra f'kull mard, jara, jiżamina il-persuna, il-marid, imbagħad jaf x'inhu il-mard, imbagħad jagħtih il-mediċina. L-istess mod għandna biex naraw xi problemi jew xi sofferenzi jew mard fis-soċjetà tagħna jeżisti imbagħad nagħtu il-kura skont il-hemm bżonn. U kelma tajba naħseb illum il-ġurnata hija vera importanti għax illum ma niġildux ma' xulxin bil-iva hemm isiru gwerer imma jekk nitkellem fu skala internazzjonali anke nazzjonali mhux kullimkien niġġieldu b'bombi jew b'armamenti imma iva. Dawk armamenti qabel kienu ftit nies li kienu soldati imma illum il-ġurnata kull bniedem, kważi kull bniedem madwar id-dinja għandu l-armamenti tal-kelma f'idejh. Wow, din hija xi ħaġa da statement vera importanti. Illum kull bniedem għandu arma f'idejh. Issa din l-arma tista' tuża biex tiddefendi u allura biex iżżomm il-paċi jew tista' tuża biex inti tattakka. U dak li qiegħed jiġri sfortunatament fid-dinja tal-lum, fid-dinja diġitali fejn qegħdin nattakkaw ħafna l xulxin. Ekku, u dan għax il-kelma ħafna drabi ngħid il-bullet joqtol bniedem f'dak il-ħin u dasek. Imma l-arma tal-kelma mhux jeqred jew joqtol bniedem f'dak il-ħin imma għal ħajtu kollha kważi xi darba. Allura il-ħassara li tagħmel il-kelma hija l-ar. Għalhekk għandna biex nieħdu ħsieb inlisnu, niktbu, ngħidu qabel niżnu sew dak li nagħmlu, dak li ngħidu, dak li niktbu għax jien dejjem dan l-aħħar ukoll ktibt li għaliex inveġġaw lil niesna. Għaliex? X'innieħu pjaċir meta inveġġa lil xi ħadd. Naħseb bħala bnedmin Alla ħala bejni ġewwa fina it-tujubija li nieħu pjaċir meta ngħinu xulxin mhux il-kontra. Imma llum il-ġurnata sirna naħseb egoistiċi jew selfish jien u jien biss. Le, aħna. Ejju nkunu aħna, meta aħna se jkunu flimkien aħna, żgur Alla se jagħtina iktar u se nkunu viċin il-mulej. Għax Alla jgħid li fil-Qur'an Muqaddas li dawk li jemnu u jgħinu u jaħdmu għan-nies Alla jkun magħhom kullimkien. U jgħid ukoll li n-nies dawk li fil-ħin tajjeb tagħhom, jiġifieri meta fil-ħin lutzu meta jgħixu ħajja diċenti u kuntenta meta jfakru lil mulej Alla se jfakkhom meta jkollhom bżonn jew meta jkunu fid-deni jew fil-problemi. Għalhekk meta illum il-ġurnata huwa importanti li aħna ħafna naħseb għandna il-bnedmin ħafna barkiet materjalistiċi. U dawk mhux tagħna huwa ġew minn għand Alla. Għax Alla ħala id-dinja kollha. Alla tagħna ħafna drabi l-bniedem jgħidli dak negozju tiegħi.
dak li naqla huwa minħabba tiegħi le. Naħseb huwa minħabba il-barki ta' Alla. Pereżempju, jekk il-bidwi jmur fil-eli u jgħidi dak li għamel u għamel le, jekk ma jkunx hemm xemx. Jista' jagħmel daqsek xinajdu il-ħaxxejjeġ. Xejjex, ħaxix, frott. Le, jekk ma jkunx xita, ma jkunx l-ilma biżejjed. Allura dawk min tagħna il-mulej jagħti l-ilma, anke l-ilma joħroġ mill-art u anke minħabba x-xita. U min jinżel ix-xita? Il-bniedem? Le, il-mulej. Min jagħtina x-xemx, id-dawl, għax il-pjanti għandu bżonn u ma jieħdu il-saħħa tagħhom jew l-enerġija minn xemx. U jekk ma jkunx xemx, minn fejn se jieħdu? Ma jistgħu jikbru. Allura dak kollox li nagħmlu huwa il-barka ta' Alla. Jekk niftakru ngħidu hekk li Alla tagħna mhux għalija bħal qatif, imma biex naqsem ma' ħaddieħor għax Alla huwa ġeneruż u jagħti lil kulħadd. Nindukraw dak li tina Alla. Ara kemm hija sabiħa di. Il-bidwi għandu l-abbiltà imma m'għandux is-saħħa u l-poter illi niżel ix-xita, illi jagħmel ir-riħ, illi ikunaw ix-xemx. Imma għandu s-setħa għax Alla tajjielu li jindukralu il-ħaxix tiegħu, il-frott tiegħu. Il-ħaxix u l-frott x'inhuma? Dawn huma simbolu tagħna lkoll. Aħna huwa l-ħaxix u l-frott ta' Alla. Xi ħaġa kbira li ħalaq din id-dinja. Ħafna drabi qegħdin mhux nindukrawh dak kollu li ħoloq, imma qegħdin nimmanipulaw ħansi. Qegħdin nilagħbu miegħu, qegħdin inżidu miegħu, qegħdin nippruvaw noħolqu xjenza differenti tiegħu. U hawnhekk forsi jista' jagħti il-każ illi fejn Alla qatt ma inkorla din ir-rabja, l-istorja torina li r-rabja ta' diversi drabi, imma naħseb wasal iż-żmien li probabbilment ħajtina xi tip ta' tweddiba ila li id-dinja trid terġa' issib l-eruq tagħha. U naħseb li llum permezz ta' dan l-internet, permezz ta' dak kollu li qiegħed għaddej, illum il-ġurnata anke flus fl-idej naqsu, kollox tal-plastik, kulħadd irid jara il-kart tiegħu tal-bank mimlija, min jaħdem, min jara kif ħajqarraq. Dawn huma l-ħsibijiet tan-nies illum. Illum il-prijorità tgħidli mhux minn dejjem kienet imma jiena naħseb illum aktar minn qatt qabel fejn hu l-volontarjat. Qegħdin jagħtu l-istat, il-gvern qed jagħti ħafna inċentiv biex iqajjem il-volontarjat. Għaliex? Għax qed jonqos. Illum tagħmel hekk biex issib il xi ħadd illi jagħti kontribut. Jien tal-età ta' kont żgħir ħafna meta bdejt fix-xandir. Ma nafx kemm il-programm għamilt b'mod volontarju qatt ma tħallasna, tgħid illum għadu żmien li ma titħallas. Le, veru, għaliex għax tajna priorità il-flus, kollox flus. Il-flus huma sbieħ bħalma dejjem ngħidu, jagħmluk komdu, imma jista' jagħti il-każ ukoll li ma jagħmlukx kuntentux. Iva, Karl, ngħidlek żewġ affarijiet. Meta Alla jagħtina dawk il-riżorsi kollha bħax semmejt xemx u xita, dan l-aħħar mort żort il-countryside u mort Siġġievi u iltqajt ma' xi bdiewa. U rajt ħannat, eżempju huwa nagħti iżgħat għax rajt li brokkoli li saret ħafna ikbar li insibu ta' spiss fil-ħwienet. Għaliex? Għax dan l-aħħar kellna xemx biżejjed u xita biżejjed minħabba dawk riżorsi li l-mulej tagħna il-potenzjal tal-brokkoli marret sal-aħħar to the utmost, to the climax, saret reach to its climax.
kemm saret tikber kibret. Imma jekk ma jkunux dawk il-riżorsi minn għand Alla, allura ma nistgħux naslu sal-ikbar potenzjal tagħna. Allura iva importanti li dejjem niftakru li dawk il-barkiet huma minn għand Alla. Il-punt ieħor Karli, meta il-bniedem huwa jgħix fis-soċjetà, jekk nitalmu minn natura, anke l-animali, l-asafar jieħdu ħsieb lilhom infushom u lil ulidhom. Dak huwa natura li Alla ħalaq fil-ħolqien tiegħu. Imma għall-bnedmin huma l-aħjar ħolqien tal-Alla, imma kif u għaliex aħna u kif nistgħu nsiru l-aħjar, mhux bħala li aħna Alla ħalaqna bniedem u aħna l-aħjar, le. Il-krattru tagħna, l-immejjel tagħna, dak li nagħmlu, dak jagħmilna l-aħjar minn ħaddieħor mill-ħolqien l-oħra. Għax jekk nikol jien, anke l-asafar, l-animali jiklu, jekk nieħu ħsieb l-ulidi, anke huma jieħdu ħsieb. Huwa l-istess. Imma meta jien mhux ngħix għalija, imma ngħix għal ħaddieħor ukoll, nieħu ħsieb ta' dawk li huma madwari, inti semmejt volontarjat. Iva, nagħmlu volontarjat, nagħtu daqatit li dawk nies li huma fil-bżonn, ngħinu lil dawk li huma ma jistgħux jagħmlu xogħolhom b'idejhom stess. Jew hemm in-nies li huma foqra nagħtuhom ftit l-ikel, hemm nies li xi drabi m'hemm ħadd li jitkellem magħhom, imorru għandhom għax ħafna drabi kemm il-darba semmejna id-djar tal-anzjani. M'għandhomx bżonn flus u l-ikel. Jiena nixtieq li għandhom bżonn il-kelma. Jien nixtieq li kemm hawn ġranet fis-sena li huma dedikati għalek u dedikati għalek, ejja nagħmlu jum illi l-jum ikun illi nifqu ftit għal-minuta inħarsu fix-xelluku fuq il-lemin u nsaqsu taħdejna jew ta' faċċata tagħna jew ossija dak li qatt warajna u nsaqsuh int kif int għandek bżonn xi ħaġa li kieku d-dinja tagħmel dal-esperiment b'mod dinji f'daqqa, jiena ngħidlek illi d-dinja tibda timxi lejn id-direzzjoni illi Alla jixtieq. Illi nagħtu każ lil xulxin nagħtih. Ħafna drabi kif qed tajt inti din insiru wisq individwali. Jien, it-tieni jien u t-tielet jien. Ir-raġuni hi illi nħolqot ċertu biża'. ċertu biża' illi allura nibdew aħna nindukraw lil nfusna. Il-bniedem di natura hekk kien, allura kien joħroġ jikkaċċja għall-annimal, imma fl-istess ħin kien jistaħba minnu, ma kienx imur joffrontaħ, kien imur jagħtilu minn wara għax inkella ddura liħ it-tigra mhux hekk. Imma illum fid-dinja tal-lum tigri hawn kemm trid, sharks hawn kemm trid mhux fil-baħar u hawn nista' periklu. U allura ħafna nies saru kawti ħafna biex jiena nipprova nidħol fil-ħajja tiegħek, nifhmek. Illum inħolqu ċertu liġijiet illi qegħdin ibedu lin-nies. Dak ukoll dik ukoll ħasara għax hemm ħafna liġijiet. Mela, kif qed tkellimni qed toffendini, kif qed tħares lejja inti qed nibża minnek li inta tabbuża minni. U ħafna kliem bħal da. Jekk talnaqni jew nanqek, allura hemm konfidenza żejda. Tista' inti tirrapporta qed tifhimni. U allura nħoloq dak distak bejn in-nies. Iva, dak ukoll sfortuna Karl għax hemm ħafna liġijiet, pereżempju GDPR, iva, għandna biex nirrispettaw il-privitazza tal-oħrajn. Imma dan ma jfissirx li nitbedu ma' xulxin, inkunu maġġem u il-bod anke ngħixu fil-istess tri, jew fil-istess blokka tal-appartamenti, imma ma nafux ix-xulxin. Hemm nies. Kemm tritaw? Il-ħadis profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li dawk li ma juru li mħabba u l-kumpassjoni l-iżgħar tagħna li ma żgħar u ma jirrispetta lil kbar huwa mhux minnu. Jiġifieri mhux il-fidil veru. Imma llum il-ġurnata jekk tara tarbija jew tifel żgħar fit-tri, ma tistax tajdu kelma, ma tistax tajdu
tista' tgħid lilu li kemm inti bravu, sabiħ. Jekk jista' jkun tkellmux. Ma tistax. Għax jekk ngħidu jieħdu kontrihom. Qed noffenduhom. Le. Jekk hemm xi nies tal-età ikbar minna, xjuħ fit-toro, fil-xarabank, x'imkien, fil-uffiċċini, jekk ngħinhom huma wkoll jieħdu kontrihom. Jieħdu kontrik. Isma' jien niflaħ ta'. Iva, imma dawk jekk dik huwa importanti li aħna bħala bnedmin jekk hemm ikunu liġijiet daqshekk u n-nies ukoll ma jridux biex inkunu qaribu xulxin, allura nitbedu mill-valuri. Naqsu l-komplimenti. Ekku. Meta tonqos il-kompliment, inti ġad tagħmel distak. Sejna wieħed minn dawk li nħobb nagħmelhom il-komplimenti. Jina l-mistidna tiegħi ta' kull filgħaxija dejjem nibatilhom dawk li kolli miegħi matul il-jum bir-ritratt u ngħidlu grazzi mill-qalb. Napprezza ħafna kemm kont tajjeb, kemm kont tajba, kemm kienet tajba, is-sessjoni, eċetera, eċetera. Għala b'daqshekk inti qed tidħol fil-ħajja dak li jkun, tikkomplimentah, qed tirringrazzjah, qed tirrikonoxxih, qed turi gratitudni lejn il-persuna, lejn l-isforz li jagħmel qed jiġi hawnhekk. Allura ma nistgħux aħna illi dan inkomplu nkatruh. Jiena jekk ma'allem hekk maġun illi għandi ġib rispett u nirringrazzja il dak illi jkun. Jiena kont inħossni urtat ħafna snin ilu meta kont nagħmel produzzjonijiet televiżivi u kont inkun biss numru. Jew kellha biex nispjegalkom aħjar, dak iż-żmien konna nagħmlu l-produzzjoni jekk hija rrekordjata fuq tape, kont inħossni tape. Jew l-isem tat-tape. Għaliex? Għax ħadd ma jgħidlek xejn. ħadd ma jgħidlek grazzi kemm kien sabiħ, kemm kien ikraħ. Għalmenu, hemm xi ħadd qed isegwik. Qed ngħidlek mhux minn nies ta' minnkom, imma minn kun qiegħed imexxi. Dik kienet turtani ħafna jiena. U ġieli kont nibgħat jien, x'taħseb x'dellek? Iwa ta' tajjeb, Marija Santa, kelli nibatlek jien biex tibgħatli inti. Allura dawn huma u din ilha ġejjed għal ħafna snin illi nibdew niddistakkaw ruħna. Sfortunatament kellna l-COVID illi għalunna biex noqogħdu l-bot minn xulxin għaliex din naħseb kienet ħadma internazzjonali kummerċjali biex jinbijaw il-masti, l-ingwanti u apparat ieħor mediku u sanitizer u lanqas nafxiex. Jew għassija biex inkomplu nsaħħu l-pjattaforma tal-internet. Għaliex inqerdu n-negozji viżibbli u nħolqu negozji oħrajn fuq pjattaformi inviżibbli li huwa l-internet. Kollox biħsieb isir ta' kollox biskop. Ara taħsbux li xi ħaġa fid-dinja li ħassir mill-bniedem issir b'intelligenza biex jara kif ħajgwadanja. Ara Alla ma qadx jgħidlek. Alla ħalaq il-kulħadd l-istess, joħroġ minn kulħadd minn kullum kien l-istess, imut kulħadd l-istess. Vuol diri meta jagħmel xi ħaġa l-bniedem u ma tkunx mibgħuta minn Alla, għajt li hemm il-qerq fiha. Għajt li hemm il-ħażen fiha, għajt li hemm xi ħaġa li inti ħadd igwadanja minnha. U meta jigwadanjaw minna ftit nies u mhux il-kotra, mhux il-ħafna. Imma l-istorja tittina raġun. Jgħaddi kemm jgħaddi żmien, il-ħażin qatt ma jista' jintradam għaliex fl-aħħar mill-aħħar kif jgħid il-Malti iż-żejt jitla f'wiċċ l-ilma. Jiena llum nixtieq illi waslu dan il-messaġġ jiena Watif għaliex nemmnu ħafna b'dan id-diskors illi kemm il-darba nipritkaw minn fuq dan l-istazzjon, kultant nibta' ngħid qed nipritkaw iż-żejjed, imma x'hawn isbaħ milli twassal il-kelma ta' ġitu. Iva Karl dak li nagħmlu għax Alla jgħid fil-Qur'an imqaddes fażakkir inna faqati zikra. Ibqa' iffakkar lin-nies it-tifkira żgur tagħmel differenza, żgur. Karl dak inti semmejt il-biża ta' nies. Ħafna drabi n-nies li għandhom ħafna riżorsi, ħafna flus, huma jibżaw li jekk jonfu fuq ħadd ieħor possibbli jispiċċa l-flus tagħhom. Jien nagħti eżempju li jekk għana il-bir tal-ilma, jekk noħorġu l-ilma minn dik il-bir kull jum, Alla jimla dan il-bir bil-ġdid. Per eżempju, jekk fil-għaxija il-bir huwa vojt, fil-ħodu sa' jmorru hemm żgur se mimli bl-ilma. Jekk ma nħorġux l-ilma minn dak il-bir, allura
jistaġen. Imbagħad wara ftit il-bir ma jibqax fil-sitwazzjoni li nużaw l-ilma jew għax l-ilma ma jibqax tajjeb u anke il-bir se jkun VF biex joħroġ iktar l-ilma. Allura, x'nista' ngħid li Alla jgħid dak fil-Qur'an imqaddes li dawk li ma jonfu Alla jagħtihom iżjed l-infiq fuq ħadd ieħor ma jagħmilx ħassara il-flus tal-bniedem. Iżda qed jiżdied ir-riżorsi, il-flus u anke l-barkiet ta' Alla. Għax Alla jgħid fil-Qur'an imqaddes ċaru tont li dawk li jonfu fis-sem Alla fuq in-nies fu dawk li huma fil-bżonn jew fit-triq ta' Alla biex ixxandar il-kelma tajba madwar id-dinja, Alla jgħid li Alla jagħtihom lura 700 darba. U jgħid li għal dawk li Alla jixtieq qed iżid anke iktar. Jiġifieri jekk nonfu 100 euro wieħed, allura Alla jagħtina 700 darba iżjed. Allura x'għandna bżonn? Imma hemm biex verament nibbenefikaw minn dik dawk il-barkiet ta' Alla huwa importanti li ikollna fiduċja sħiħa f'Alla, nemmnu fuq Alla u nafu li meta Alla jgħid żgur jista' jagħmel iva, jista' jagħmel għax jgħid tagħna kollox, pereżempju qabel it-twelid tal-bniedem Alla tagħna ossiġnu, ix-xemx, il-lejl, il-ġurnata, stillel, qamar, xejjex, frott, l-ikel, kollox ma talabniex minn Alla. Il-mulej li dak li jista' jagħtina dak kollox qabel li tolbu minnu ma jista' jagħti meta nitolbu minnu? Sigur. Allura Alla jgħid fil-Qur'an imqaddes li jekk Alla jagħti lill-bniedem, l-umanità kollha kemm iridu u anke jekk il-bniedem irid bi jikteb il-barkiet ta' Alla huwa jista' jikteb biss jekk ikun hemm jekk għandna xi pinna u nidħlu fil-baħar u kemm l-ilma se tieħu lura f'dik il-pinna. Dak biss nistgħu niktbu u dak biss se jkun xi ngħidu nieħdu mill-barkiet ta' Alla. Allura Alla għandu kollox huwa il-mulej, He's Almighty. Għandu kollox. Allura l-bniedem m'għandux biex jibża li jekk nagħmel dak jew l-ġida l-ħadd ieħor, possibbli se jispiċċa l-flus tagħna jew tiegħu le. Qatt ma għax jekk naraw l-istorja tal-bnedmin, dawk in-nies li kienu qarib l-umanità kienu jagħmlu ġida l-ħadd ieħor, mhux baqgħu sinjuri materjalistikament, anke baqgħu sinjuri fir-rispett, fid-dinjità, fit-tifkira, anke illum il-ġurnata. Kemm in-nies fil-istorja umana niftakruhom wara eluf ta' snin. Meta kien Abraham? Eluf ta' snin ilu. Mose, Ġesu, Profeta Muhammad. Ma mhux in-nies tal-lum ġew fid-dinja eluf ta' snin ilu. Imma sal-lum niftakruhom u nurhom l-ikbar dinjità u rispett li nistgħu bħala bnedmin. U anke huma kienu il-mebut ta' Alla, imma jekk naraw in-nies madwarna n-nies ġenerali, normali. Mother Teresa, min kienet? Il-persuna, bħalla. Imma sal-lum qed niftakruha x'għamlet ġid għal ħadd ieħor. ħansemmijaw Malta, riċenti tlifna lill-Monsinjur Viktor Grek. Mel, iw. Kenna ħna wkoll l-isqof emeritus Pawlu Cremona li kien raġel sew ħafna. U nies oħrajn qed insemmu aħna nies fil-Knisja Kattolika ma' nies oħrajn illi baqgħu jissemmew u għadhom jissemmew, inkluż politiċi illi jagħmlu l-ġid lill-poplu Malti u Awċi li xtaqulu l-ġid biex ma jibqax skjaf biex isib xogħol diċenti li jkollu drittijiet tiegħu. Dawn huma nies li mexxew lill-pajjiż tul il-mixja tagħna dawn l-aħħar 60-70 sena biex illum il-poplu qiegħed dak illi hu.
Ovvjament aħna rridu nirrikonoxxuhom dawn l-affarijiet, ejjew infaħru u mhux immaqdru. Kemm huwa importanti illi nħarsu kif dejjem ngħidu lejn it-tazza mhux nofsa vojta ma nofsa mimlija jaħseb. Għalfejn moħna biex nikkritikaw donnu daħlet wisq din id-drawwa tagħna li ngorru fuq kollox, niġġieldu nargumentaw fuq kollox, immaqdru, nfaħru ftit li xejn. Anki wkoll fuq pajjiżna ħafna drabi noqogħdu ngergru maqdru l-ewwel nies inkunu, imbagħad tara nies oħrajn li jiġu joqogħdu hawn Malta u jfaħru lill-pajjiż, u tibda tgħid imma x'qed jiġri. U allura għandna bżonn li iva, għandna bżonn naqdu flimkien. It-talb waħdek huwa sabiħ, ma mhux daqskemm huwa affettiv meta nkunu grupp ta' nies, meta nkunu flimkien. Inti ħum id-drittijiet ta' xi protesta pereżempju, meta jkun hemm massa kbira ta' nies. L-awtoritajiet ma la jidawru fehmthom għax jgħidu l-kotra ħaddu l-kontra tagħna. U l-istess ħaġa meta aħna nkunu flimkien u din nitolbu, l-ajta tkun b'saħħitha tant li żgur tasal għand il-mulej. U dan huma affarijiet li lilna għandhom iħeġġuna u jaqduna. Alright, ikonna momenti, imma mhux momenti iżolati, dawn għandhom ikunu ta' spiss u ta' kuljum. Ejjew flimkien nibnu u mhux inħottu. U dak kien il-messaġġ tagħna u kemm irridu noqogħdu attenti biex nibdew nikkonkludu għax il-ħin tar. Attiv, kemm irridu noqogħdu attenti dwar dawn l-imbirkin fake profiles, u vuol-dieri profili fittizji, folots fuq l-internet, għal min forsi mhux qiegħed isegwina b'mod li qed jifhem. Illum hawn dawn il-pjattiformi li huwa b'mod partikolari l-Facebook, li huwa popolari ħafna hawn Malta, enormi, popolari, illi jkun hemm profili folots, illi lilek iġelluk bl-abilità tagħhom u makkinarju diġitali li jħajruk illi tafas fuq dak li inti qed tara. Ovvjament iġelluk temmen dak li qed tara u l-ħsara kbira mentalment illi qiegħda ssir għaliex dak li qed jorik mhuwiex minnu, mhijiex il-ħajja vera u anke wkoll fost iż-żgħar. Għandna problema. Il-ħajja mhijiex dik li qed tara fuq l-internet, il-ħajja hi dik ta' kuljum illi titfaċċa d-diffikultà kif ħassolvihom. U mhux il-papa u l-mama iżjed. U allura għandna bżonn li t-tfal tagħna b'mod partikolari intuhom naqra aktar skills, aktar ħiliet mhux fl-abbiltajiet edukattivi tagħhom, imma l-ħiliet tal-ħajja ma xi jsibu jaffaċċjaw għada pitada meta jmorru fuq il-post tax-xogħol, meta jintaqgħu ma' persuna oħra f'relazzjoni, jekk inti ħadd tagħmel negozju, jekk inti ħadd tixtri dar, eċċetera, eċċetera, eċċetera. Kal dak li eżempju tajt qabel tal-bir li meta nħorġu l-ilma Alla jimlijem il-ġdid. L-istess nasib ir-rispett, id-dinjeta li natu li l-ħaddiħor Alla jimlina iżjed. Allura it-tifħir li l-ħaddiħor, jo rispett meta natu, dan ma jfissirx li qed nollu il-pożizzjoni lill-persuna l-oħra li nirrispettawh, le, qed nollu il-pożizzjoni tagħna. Għajjajdu li mill-tazza toħroġ dak li hemm ġew fiha. Mija hija. Jekk hemm ħamid, allura joħroġ ħamid. Ekku. Meta ngħidu il-kelma tajba, nirrispettaw xulxin, dan turi min aħna, x'inhu l-karattru tagħna, x'għandna ġewwa fina it-tujubija jew ħażin. Kemm tagħmel differenza? Mela. U Karl xi ħaġa oħra jrid biex dak aħna din nitkellmu fil-aħbarijiet folos jew fake news affarijiet naħseb dinja korruzzjoni morali. Yes. Korruzzjoni ta' kwalunkwe ħaġa hija ħażina. U anke llum il-ġurnata meta nafu li hemm xi drabi in-nies huma jieħdu wkoll jaqlaw ftit flus minħabba YouTube, Twitter, anke TikTok minħabba il-advertisements. Għalhekk huma jużaw l-aħbarijiet follows sabiex il-bniedem jara sabiex jkollhom iktar viewership u sa jkollhom xi flus ġew bwietom. Dan il-flus mhux il-flus legittimu, it is a illegitimate earning li żgur se jagħmilhom ħasara jekk mhux illum
għada jew pitada. Anke Karl, jekk il-bniedem jikol xi ħaġa ħażina, l-ikel li mhux tajjeb, xi jfisser? Il-reazzjoni tal-ġisem tal-bniedem se jkun negattiv. Imma jekk nieħu niklu l-ikel bnin, ħajkun pożittiv. Pożittiv. L-istess, jekk nieħdu flus ħażin jew mill-mezzi illeġittimi mhux tajba, allura se joħroġ minnha ħażin. Allura jien dejjem ngħidu anke dan l-ommi mill-level ġurnata qatt ma ridet biex tonfu il-ċentezmu fuq ulida li huwa mhuwiex leġittimu. Qalet li jekk nagħti lil tfal tiegħi jinonfu fuq tfal tiegħi flus li mhuwiex tajba jew ma ġewx għandi mill-mezzi is-sewwa, allura ma nistax nistenna minn għandhom li għada se jkunu n-nies is-sewwa ġenwina. Taf kemm interessanti di l-pedamenti. Pedamenti. Taħseb dak li tiżra. Il-pedament, jekk inti għandek pedament illi huwa mnellaħ, tista' mhux tibni bl-aqwa flus għax ħajkrolla u dak li qed jgħid Għatif huwa ta' min jixtarru u diri dak li aħna ninvestu fil-ħajja tagħna, araw illi jkun ġenwin, araw illi jkollu sors ġenwini. Issa tgħidli fil-ħajja hekk jiġri u għandna ħafna frażijiet bil-Malti. Imma fil-verità, ħbib tiegħi, veru li hawn min jgħidlek jekk inti ma tfottix, ma timxix biex ngħiduha bil-pulit. Però ħanejdlek vera illi ddum biex tara r-riżultat. Ma il-paċi li tħoss ġo fik, il-ġenwinità li tħoss ġo fik, naħseb li terbaħ fuq kollox. U naraw, qegħdin naraw x'qed jiġri fid-dinja minn nies illi għamlu il-flus mill-ħażin. U narawx minn xiex jgħaddu, naraw anki wkoll l-atteġġament tagħhom li jibdew idubu u jispiċċa kollox suf mhux biss il-karriera tagħhom jew in-nies xi sar ma' ulidhom għax għall-ġenituri naħseb l-aħjar investment huwa it-tfal tagħhom. U jekk jiġri xi ħaġa mat-tfal minħabba immilhom ħażina, allura fejn jibqa' il-flus? Xejn, ma jgħodd. Għax l-aħjar Karl, dan l-aħħar ukoll qarejt frażi, semmejt frażi Maltija li l-libsa ma tagħmilekx ir-raġel. Bl-istess mod il-flus ma jagħmilniex il-bniedem. Il-krattru, il-mod li qed ngħixu fis-soċjetà, il-krattru tagħna, dak li naħdmu għal ħaddieħor, ngħinu xulxin, it-tjubija ta' qalubna, ir-rattba ta' qalbna. Il-flus. Dawn l-affarijiet li jibqgħu għat-tul. Nagħtik eżempju anke Karl, jekk il-bniedem għandu xi ħaġa biex anke meta niġru, jekk il-bniedem jiġri bi veloċità kbira, wara 5 minuti se jispiċċa. Jieqaf. Ma jkunx jiflaħ. Imma jekk il-bniedem b'mod il-mod jieħu pass bl-aqal u jibda l-mixja bil-mod u imbagħad xinajdu jiġri iktar, allura jista' jiġri għal sija u satejn slita. Ħnidlek, daw l-eżempji daqshekk sempliċi jistgħu jidħlu fl-imħuħ u jidħlu anki wkoll fil-qlub. U dak kien il-messaġġ tagħna llum permezz ta' Għatif li huwa l-President tal-Aħmadija Musulmana li llum temmejna l-programm fil-kumpanija tiegħu. Grazzi ħafna ħabib. Grazzi. Nirringrazzjak u forsi twassal il-messaġġ tiegħek anke wkoll lill-komunità Aħmadija Musulmana anke wkoll bil-lingwa biex jifhmuk għaliex nieħdu gost aħna li nilqgħu fih ħdana dawn in-nies illi nintaqa' magħhom barra u jgħidu li grazzi li semmina wkoll għaliex le. Grazzi Karl, dan l-aħħar kellna il-Lid festa wara il-Ramazan u jien iva diġà spiċċat imma jien nawgura lil kulħadd
lill musulmani kollha li jgħix f'dan il-pajjiż li tajjeb u nixti li dak li tallimna matul dan ix-xahar ta' Ramadan dik tujubija li kbirna ġewwa fina jalla jibqa' magħna sal fis-sena kollha mhux għal dawk il-ġirani li kienu għax Ramadan jiġi biex ifakkarna biex jagħmilna trasformazzjoni u reformazzjoni dak li insejna niftakru u dak li bnejna qed inżidu t-tjubija u li jsaffiku u insaffu ir-rvieħna jalla din it-tjubija jibqa' magħna għal sena sħiħa u nagħmlu ġid għal dawk li madwarna dik hija l-aħjar ħajja Karl jien nissigura lil kulħadd li qed jismana l-aħjar ħajja mhux li ngħix għalija imma ngħix għal ħadd ieħor. Grazzi Atif, God bless you. God bless. Sinjuri, grazzi intom ukoll li għattu seguna l-lum għal darbohra bdejna ġimgħa oħra fil-kumpanija ta' xulxin, eluf ta' programmi fil-fatt illum kien 3581 programm għal grazzja talla fil-kumpanija ta' xulxin. Ibqgħu segwu dal-istazzjon malli inkomplu għaddejjin bl-iskeda tagħna propju minn hawn ftit tal-ħin ieħor ikun hawn il-qudies għal min tisegwina fil-ħin ta' war nofsinhar. Dawk li qed isegwuna fil-għaxija l-lejl it-tajjeb u grazzi wkoll li segwejtuna. Għada għandu jkollna programm ieħor interessanti, għada jkolli miegħi lir-Romina fejn flimkien nlaqgħukom ma' diversi mistiedna kif ukoll ikollna ċans li nsajru fil-kċina tal-programm F Living Show fil-stazzjoni ħin għal kollox. Grazzi tal-attenzjoni u bħal dejjem fismi u fisem id-direttur viżiv Wilfred Karwana minn qalbna nixtulkom is-saħħa. God bless you.